Il-perit huwa responsabbli, ċara, m'hemmx fejn iddur. Dikjarazzjoni li saret mill-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu ġie intervistat fuq ir-Radju Laburista fejn stqarru wkoll li llum għandek periti li lanqas biss imorru fil-post. Quddiem l-inċidenti ripetuti li kellna fl-aħħar ġimgħat bis-swit siti ta' kostruzzjoni, Muscat qal illi kien wara l-inċident ta' Gwardamanġa illi rrealizza li ma kellux triq oħra u li kellu jipprova juri illi hemm bżonn xi forma ta' azzjoni. Gwardamanġa kien isu il-bambirrit li ma mietħat fil-verità u riaffermajt jekk kelli dubju żgħir li ma kellix triq oħra ħlif li waqqaf xogħlijiet kollha ta' skavar, xogħlijiet kollha ta' demolizzjoni. Intant il-bidliet li se jitħabbru it-tnejn huma intiżi sabiex fi kliem Muscat innifsu jingħalqu il-ventilaturi u ma nibqgħux bil-ħmar waħħal f'dembu. Il-Prim Ministru insista li l-Gvern ma jistax ikun għassa ma' kull kantun li qed jittella. Rridu nneħħu is-sitwazzjoni fejn il-ħmar iwaħħal f'dembu. Fejn kull waħħad iwaħħal f'kulħadd, u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jgħidulek isma' għax il-Gvern irid jagħmel għassa. Il-Gvern ma jistax joqgħod ma' kull kantun. Jara l-affarijiet qed jiġri, hemm responsabbiltajiet. Għalhekk jingħataw il-warrants, għalhekk hemm il-professjonisti. Joseph Muscat qal li hawn kuntratturi li jaħsbu li ħadd ma jistalihom. Fil-waqt li semma wkoll każijiet fejn is-site manager jispiċċa jkun imniżżel fuq 15-il sit differenti. Muscat irrefera anke għall-Awtorità Maltija tal-Kostruzzjoni, awtorità illi inżammet fuq l-ixkaffa għal xhur sħaħ. Matul l-intervista l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-summit li tlaqqa din il-ġimgħa f'Malta u spjega li l-mexxejja ddiskutew kif se jaħdmu fis-sajf f'dak li għandu x'jaqsam mal-immigrazzjoni. Iżda Joseph Muscat ma tal-ebda dettalji dwar xi pjan hemm jekk hemm biex tiġi indirizzata din il-kriżi tal-immigrazzjoni u l-mewġa ta' vjaġġi klandestini fil-Mediterran.